Mela, Inter 6 Crotone xej, it-tieni logħba ta' ħbiberija li kellna illum ġewwa Pjano Ġentile għall-inqas nistgħu ngħidu hekk rajna li nerazzurri fl-azzjoni wara li problemi relatati mal-Covid ma permettewx li t-tim ta' Simone Inzaghi imur jilab fl-Istati Uniti tal-Amerika u mnalla xall-inqasajja ngħidu hekk ifrankajna li nqogħdu nqumu bil-lejl biex naraw il-logħb. Insomma, illum rajt Inter li labet tajjeb ħafna minkejja l-fatt li kellna logħba ta' ħbiberija. Ħadd ħafna pjaċir ovvjament li rajt lil Big Rom lura fl-azzjoni, by the way, ma nafx jekk indunajtux, Romelu żied fil-pejse u der li kien off form ħafna. Speċjalment f'ċertu azzjonijiet fit-tieni taqsima. Tixtiequ. Insomma, kienet ritorn sabiħ ta' Big Rom illi ftit ġranet biss wara li daħal lura mill-vaganzi diġà rajnih fl-azzjoni u diġà rajnih disponibbli għall-eżiġenzi tattiċi tal-coach il-ġdid tal-Inter Simone Inzaghi. Biss illum naħseb il-protagonista kien it-Tork Hakan Çalhanoğlu illi skurja għamel żewġ assists fl-ewwel taqsima. Oġobni, ħadd pjaċir li ukoll rajtu fl-azzjoni u niggarantilkom jien illi jekk dak il-gowl jagħmlu fis-7 ta' Novembru San Siro jaqa'. Qed intikom garanzija minn issa u qed ngħidilkom San Siro jaqa' minkejja l-fatt li dikinhar dawk se jkunu qed jilagħbu home u mhux aħna. Imma insomma fuq il-kampjonat nilħu nitkellmu. Di Marco reġa' wera illi postu huwa mal-Inter u ma ebda Parma, ma ebda Verona, ma ebda Spal u ebda tim ieħor fis-Serje A. Jiġifieri nemmen illi il-plejer li wara kollox huwa mill-primavera tal-Inter ser jibqa' għal din is-sena jekk mhux xejn anke ħabba registrations. Fil-fatt naqbel perfettament mal-kumment li qiegħed jgħaddi hawnhekk Gabe Cilja illi sew Çalhanoğlu sew Di Marco se jkunu akkwisti ta' vera. Sensi skurja llum ukoll ħadd ħafna pjaċirina dan il-plejer bħalma dejjem ngħid għandu l-moħħ ta' Xavi u issa qajta Iniesta, imma l-problema li huwa plejer tal-kristall u li jweġġa spiss għal xjiena Iva Çalhanoğlu la ploba tajba ma konna nammettu li fin-nuqqas ta' Eriksen għall-inqas għalija 3 ta' nofs il-ground għandhom ikunu Spidi Pizza Barella, Brozovic il-lum rajneħ skurja wkoll u Stefano Sensi għal-kem bħalma dejjem ngħid meta tqis li għandna 50 logħba give and take bejn Champions League, Kampjonatu Koppa Italja għal daqstant xi ftit ta' turnover ħajkun hemm se jkun hemm spazju għal kulħadd bil-bqija fimni considering li kienet logħba ta' ħbiberija naħseb illi kien riżultat sodisfaċenti għallum issa l-logħba li jmiss ser tkun nhar il-ħadd 8 ta' Awwissu kontra l-Parma fl-istadju Ennio Tardini u mbagħad fl-14 ikollna l-aħħar logħba li jekk min isser żbaljat ser tkun kontra d-Dynamo kif qabel ma jibda l-kampjonat il-ġimgħa ta' wara. Issa fejn jidħol Inter nistennew ukoll biex naraw is-saga Nandes kif se tispiċċa. Il-ġimgħa d-dieħla jidħlu wkoll il-plejers rebbieħa tat-tournaments, jiġifieri Barella, Bastoni u Lautaro Martinez u sa fl-aħħar Simone Inzaghi jista' jkollu t-tim għad-dispożizzjoni biex ikun jista' ukoll jibda jaqsam l-idea tiegħu mat-tim kollu għal kompleto. Hemm Gagliardini mweġġa ukoll naraw ftit l-eżitu tal-inġeri tiegħu kif sejra tkun. Allum naqaf hawnhekk għada suppost għandu jkollna l-programm l-intervista ma qed naraw ftit għandna mistieden qed nistennew risposta minn għandu. Jekk għal-ħares għadda l-mistieden ma jikkonfermax l-intervista l-ġimgħa d-dieħla ma ssirx imma l-ġimgħa ta' wara mbagħad ser nibdew bil-previews tal-futbol, futbol Malti, futbol Ingliż u futbol Taljan. Intom dejjem segwu din il-paġna għal iżjed informazzjoni kif ukoll il-videos li nagħmlu fuq YouTube billi joħorġu ftit momenti biss wara li dawn imorru live li żgur huwa li nhar il-ħadd li ġej wara l-Grand Prix tal-Ungerija ser nagħmlu il-post race reaction pas-soltu.
Mil-bqija jina għalissa serni għafawnek li tajb il-kulħat Forza Inter u komplu segwu kol din il-paġna ta' Facebook għal diversi aħbarijiet fejn tħlu bħalissa l-Olimpjadi u kol aħbarijiet relatati oħra. Ħudu ħsieb.